Ma la Lum, sfortunatamente, già era dall'accidente, li corrofi a 26 roja. Stata xminnum kellum zonni ġumati dej, 15 minnum baqgħu l-isbar. Minn daw il-15 5 minnum li qegħdin l-ITU. Din l-attività kollha naturalment tfisser li kien hemm ħtieġa li tla' ħafna aktar tobba, ħafna nurses, u fil-fatt għandna dak li jdulu serious incident protocol. U ritajt li il-training taħriġ li kollhom kienu għamlu l-istaff tagħna matul is-snin, matul ix-xhur biex għal dat tip ta' inċident fil-fatt illum tal-flott tiegħu. Għax waqt li kien hemm attività kbira fl-emerġenza imma din l-attività kienet ta' attività ordinata u l-pazjenti kollha ħadu l-kura li kellhom bżonn. Waqt li kien għaddejda kollu anke dawk il-pazjenti li kellhom bżonn kura ta' emerġenza li ma kienx relatata ma' dan l-inċident ħadu dik il-kura wkoll u bħalissa nistenniet l-isptar qiegħed lura normal. Il-familjari tal-vittmi wkoll ingħataw xi għajnuna xi. Il-familjari tal-vittmi għamilna erja posta għalihom fej kellna l-counselors, il-psychologist u biex ikun jistgħu anke jagħtu l-għajnuna u jispjegaw is-sitwazzjoni lill-qraba. Naturalment is-sitwazzjoni tinbidel minn minuta għall-oħra, minn sija għall-oħra u l-iżviluppi kollha dejjem jibqgħu notifikati lill-qraba. U inti konfermajt ukoll li bħalissa d-dejja ġiet maqtura inkjesta maġisterjali. Jiena informat li d-dejja inkjesta maġisterjali biex tara dan l-inċident, naturalment mhux biss mill-qasam mediku imma mill-qosm l-oħrajn ukoll.